Żvelati iktar dettalji dwar l-iskandlu PagiPN. Issa kienet il-Malta Today li sostniet kif permezz tal-kumpanija tiegħu Media.Link mill-2013 lawn il-Partit Nazzjonalista irċieva donazzjonijiet li jqarbu sew lejn is-600,000 euro. Dan ir-rapport ikompli ma dak żvelat mill-Gazzetta Kulħadd ġimagħtejn qabel, jiġifieri li l-Partit Nazzjonalista irċieva l fuq minn €500,000 f'donazzjonijiet mid-DB Group permezz ta' invoices folots. Iżda fl-aħħar jiem Simon Busuttil kellu din it-tweġiba għall-mistoqsija tagħna. Dr. Busuttil, tikkonferma ma li f'4 snin il-Partit Nazzjonalista ħa donazzjonijiet li kważi €500,000 bażikament dan riklam ħareġ fuq il-bsit senda li qatt ma der dan u l-kumpanija qatt ma ħadet xejn lura. Issa, dawn mhux donazzjonijiet, x'ma tikkonfermax? Ma nikkonfermax €500,000 assolutament, din hija invenzjoni tagħkom. Bekk għal darb'oħra dawn ir-rapporti jgidbu lil kap tal-Oppożizzjoni brabta mal-iskandlu PagiPN li eżżes il-Partit Nazzjonalista. Intant kif żvelat mill-Malta Today, ir-riżulta li kien hemm kumpanija oħra li f'isimha nħarġu invoices mill-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista. Il-kumpanija ġib l-isem ta' Malta Healthcare Caterers, kumpanija li bħal Sky Gourmet mhix waħda li tirreklama fuq il-mezzi tax-xandir. Dan għaliex din il-kumpanija li wkoll hu involut fiha Silvio De Bono tad-DB Group ma tipprovdix is-servizzi tagħha lil pubbliku ġenerali, iżda sservi l-ikel fid-djar tal-anzjani u fi sptarijiet. Kif ġie żvelat, kien Simon Busuttil innifsu li ħoloq din l-iskema ta' ħlas ta' pagi fl-laqgħat fid-dar ċentrali man-negozjant Silvio De Bono, fejn fis-sajf tal-2013 esiġa li ħallaslu s-salarju tas-Segretarju Ġenerali u fis-sajf ta' wara tal-Kap Eżekuttiv. Ħlas li kienet isir sakemm ftit tal-jemilu sejjaħ il-flus li kienet jirċievi bħala maħmuġin u li kien se jroddhom lura, għalkemm wara li għaddew ftit jiem qal li ma kien se jrott lura xejn u fil-fatt kien se jżommhom. Intant il-Gazzetta Kulħadd żvelat riżultat ta' analiżi li saret fuq il-gazzetti tal-Partit Nazzjonalista Il-Mument u n-Nazzjon tas-sena li għaddiet, f'analiżi li wettqet ir-riżulta li fit 8764 paġna ta' Nazzjon u 2912 paġna ta' Il-Mument ma kienx hemm riklam wieħed li hu wieħed ta' Sky Gourmet.